verità, meta se nifmu li kulħadd ugwali. Kemm nara diskussjonijiet, kemm noħorġu stqarrijiet fejn dejjem naqblu pass ma jagħmlu ħadd. Jekk hemm persuna li żbaljat għalfejn insemmu il-passat, ngħidu tajjeb nippuntaw subajna. Ħadd minna melli ju perfett, min differenti mhux difett u għandu dritt ikun ikkalkulat. Nifhmu lil min qed ibati, minflok ngħidu li hu ħati ħajkun differenti imma mhux iġġudikat, differenti imma xorta rrispettat. Kull ma jgħod u li interessani u li jien u inti tnejn umani. Għalfejn nfittxu l-irqad min huwa gej jew separat, jixtieq li jħobb ukoll bħalek u bħali. Ngħidu viva l-diversità, imma x'inhi l-verità meta niltaqgħu ma' dir-realtà. Nifhmu lil min qed ibati, jew ngħidu li hu ħati ħajkun differenti imma mhux iġġudikat, differenti imma xorta rrispettat. Kull ma jgħod u li interessani u li jien u inti tnejn umani. Kollu ħolmu klim sabiħ ma nħallux xitir marriħ, nieħdu l-opportunità u bil-fatti nuru solidarjetà. Differenti imma mhux iġġudikat, differenti imma xorta rrispettat. Kull ma jgħod u li interessani u li jien u inti tnejn umani, u li jien u inti tnejn umani, umani. Grazie ħafna.